Ftit momenti wara tmiem il-Grand Prix tal-Istirja u għal-ħin li qed nirrekorda dan il-video u id-dilettanti tal-futbol ser jifmu niżgur b'dal-paragon li se nagħmel. Jekk il-Milan fi żmien kellhom il-Filippo Inzaghi, il-McLaren għandna lil Lando Norris. Illum irnexxielu jagħmel manuvra tal-opportunisti eżatt la Pippo Inzaghi biex approfitta mill-kaos li kellhom ir-Racing Point, Perez ma' Albon u Stroll ma' Ricciardo biex irnexxielu jispiċċa t-tiġrija fil-5 post fl-aħħar ġiex lebs. Kompla juri it-talent dan iż-żagħżugħ Ingliż ta' 20 sena, kompla juri li għandu talent u li fuq kollox huwa sewwi opportunist li ma liċ kien żball mhux se jħallilek lixxa, se jwaħħalulek u se jkompli jagħti l-punti lil McLaren. Bravo Lando, bravo Lando. Bravo wkoll il-Carlos Sainz għalkemm spiċċa t-tiġrija fid-9 post għal fatt illi irnexxielu jġib l-aktar leb veloċi u għal fatt ukoll illi forsi anke bl-għajnuna tat-tim kif induna li Lando kien iżjed veloċi minnu, Carlos ara fi warrab, ħallih jgħaddi u kompla t-tiġrija tiegħu. Biex inkomplu mal-football jargon, yellow card il-mekkaniċi għaliex naħseb dak il-pit stop ta' Sainz fil-parti ċentrali tat-tiġrija swiena xi punti. Imma m'għandniex għalfejn gergru, Carlos ħad 3 punti, Lando ġab 10, 13 il-punt ieħor li ser jiġuna useful ħafna. Attwalment ninsabu t-tieni fil-kampjonat tal-kostrutturi u dawn ħajkunu punti importanti fil-ġlida tagħna ma' Racing Point għar-raba post. Għalissa jgħidu għar-raba post. Imma dawn huma 13 il-punt importanti il għaliex qabel ma ġara dan l-inċidenti kollha fl-aħħar. Sfortunatament ikolli nammetti li Racing Point uraw li huma superjuri minna. Iżda ikkonfermajna li ma liċ kien żball hemm se nkunu. Naf li hawn xi partitari ta' Racing Point hawn Malta, għandkom karozza tajba, imma qogħdu attenti għax kif se tiżbaljaw hemm se nkunu aħna biex neħdu l-punti tagħkom. Jiġifieri bravo Carlos, bravo Lando li bilħaq għadu t-tielet fil-kampjonat tas-sewwieqa għalissa. Bravi Papajas, illum erġajtu tajtuna pjaċir. Ovvjament. Appell finali, inżommu saqajna mal-art għaliex il-kampjonat għadu jibda, imma ejja ngawdu l-moment, ejja ngawdu dawn ir-riżultati pożittivi illi il-sewwieqa tal-McLaren qed iġibu. Tiġrija li tista' tgħid kienet iddominata minn Lewis Hamilton. Bottas irnexxielu jispiċċa t-tieni anke kawża ta' xi problemi żgħar li Verstappen kellu fil-karozza tiegħu u Albon spiċċa raba iżjed punti għal Red Bull imma naħseb illi irid joqgħod attent għax jekk se jibqa' kbir id-distak bejn Verstappen u Albon ninsab iżjed minn ċert illi Helmut Marko u Christian Horner mhux se jaħsbuha darbtej biex itajru ras sewwieq żagħżugħ Anglo-Tajlandiż. Nota negattiva oħra illi nixtieq insemmi f'dan il-video log qasir. Il-Ferrari. Tifosi. X'inhu jiġri? It-tiġrija bdietilhom bil-briju, jekk bdietilhom għaliex fit-tielet kantuniera Leclerc daħal ġo Vettel, it-tort kien ta' Leclerc, imma tridu taraw se tagħmlu ta' għax it's not looking good. Għat-tifosi, U tkompli tikkonferma t-teorija tiegħi illi kemm ilu l-ħawver binottu frejjeġ kbar kien hemm u li meta jkollok team manager illi kien qed jorganizzak. Kontu qegħdin tisfidaw għat-titlu b'xi mod u kontu qed tmexxu bħalma kien Maurizio Arrivabene, dak trid iżommu mhux tkeċċih. Insomma, s-soltu frejjeġ l-Taljana illi l-Ferrari
kapaċi joffrulna. U l-qed nitkellem fuq il-Ferrari nhar il-ħamis fuq talba tal-istess sewwieq l-opinjonista ta' Sky Sports Martin Brundle ġie mitlub minn Sebastian Vettel biex jagħmel l-intervista minn jaf se jkun il-kontenut. Jiena ħadd ma jneħħili minn rasi illi Vettel se jħabbar dak illi kellu jħabbar fl-aħħar tal-istaġun li ġej. Jiġifieri illi jirtira mill-Formula 1 fit-tmiem dan l-istaġun. Ir-Renault, apparti l-inċidenti li kien hemm, Ricciardo kompla jura li hu sewwieq kapaċi, mhux tab xejn Zac Brown kif rali Sainz ħajaqbad it-triq ta' Maranello by the way. Carlos, x'fettillek titlaqna. Rajt l-aħħar video ta' unboxed tal-ġimgħa l-oħra, l-video uffiċjali tal-McLaren. Kif rajt il-Carlos jiġri għal fuq Lando biex jifraħ miegħu. Hekk bdejt ngħid, Carlos, x'għamilt bidejk, għax insejjer hemm biex tkun spallira tal-Leclerc, imma insomma. Jittelaq Carlos J. Ricciardo li anki l-lum kompla juri il-bravura ta' sewwieq li hu, l-kapaċità ta' sewwieq li hu. Wassal il-Renault fil-punti issa rispettivament tal-li ġara fl-inċidenti. Ovvjament qed infakkarkom dan il-video ġi rekordjat ftit momenti wara tmiem it-tiġrija. As we speak, Stroll u Ricciardo qegħdin għand l-stewards, volli jista' jkun li sakemm joħroġ il-video ikun hemm xi tibdil fir-riżultati, imma issa li kelli ċans appuntu nirrekordjah u ġab il-punti għat-tim Franċiż, punti vitali fil-waqt li dan ikvjaġġab ukoll il-punti għall-Alfa Tauri bela spiċċa fl-10 post. Warahom Kimi Raikkonen l-11 pożizzjoni, l-Alfa da batuta jiġifieri imma għall-qas Kimi spiċċa t-telliqa. Il-ġimgħa d-dieħla ikollna l-Grand Prix tal-Ungerija, l-erba' bħas-soltu noħroġ il-preview, il-ħamis toħroġ il-hot lap li d-darba se jsuqilna wieħed mill-gamers ta' Velocity Esports Racing li minnu nixtieq ningrazzja tal-kollaborazzjoni li qegħdin nagħmlu flimkien. Din id-darba se jkun Kurt Friġġieri li ħajdawwarna mal-Hungaroring u mbagħad il-ġimgħa sibtu l-ħadd is-soltu programm ta' provi liberi, kwalifikazzjoni u tiġrija. Inkitbu fuq dan l-istazzjon ta' YouTube għal iżjed vlogs u kontenut kreattiv. Infakrukom ukoll illi it-tlieta filgħodu ser ikollna l-video ta' wara Inter Torino, għal daqstant klik biex ma titilfu ebda minn dan il-kontenut. Kontenut ġurnalistiku fuq Facebook, Antonello Sportsbook hemmhekk ukoll, klik u live gaming fuq l-istazzjon tagħna Antonello Sportsbook ta' Twitch, klik nhar it-tlieta filgħaxija ukoll ser ikollna tellieqa mal-gamers ta' Velocity. Nisperaw li immorru tajjeb hemmhekk ukoll. Kif tinkitbu f'dawn it-tliet stazzjonijiet, bħalma dejjem ngħidilkom għamlu l-xjaten tridu. Proset Lando u proset Carlos. Believe in McLaren Renault dejjem.